young, full of potential, a simple, fragile seed, unaware. My journey was one of self-discovery. Standing at crossroads, facing challenging decisions, as my fiery spirit and his gentle whisper paved the way. And look at me now. I am rooted, resilient, and flourishing. Seminary Vocation Center. Fl-isem tal-Missieru, tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. U timerba din il-quddiesa llum f'dan il-jum speċjali fejn nagħmlu it-tifkira ta' San Ġusepp ħaddiem. Illum f'din il-ġurnata hekk niftakru fil-ħaddiema kollha fina l-koll li mmarkati minn din ir-realtà hekk fil-ħajja tagħna tax-xogħol. Jiena Father Bernard, membru ta' Soċjetà Missjonarja ta' San Pawl, ekku nilqakom għal din l-Ewkaristija biex verament nistgħu nersqu lejn il-mulej permezz tagħha. Ejjew flimkien nibdew din l-Ewkaristija billi nitolbu maħfra lill-mulej. Inti Mgħallem tajjeb tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Inti Raj tajjeb tagħna, Kristu ħniena. Kristu ħniena. Inti Sultan ħanin tagħna, mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Amen. Nitolbu. O Alla li ħlaqt kollox, Int għamilt għal bniedem il-liġi tax-xogħol. Fil-ħniena tiegħek għatina li bl-eżempju l-ħarsien ta' San Ġusepp nagħmlu dak li Inti trid minna u niksbu l-ħlas li wetna. Bibna Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. U Alla qal, ħanamlu l-bniedem fuq is-sura u x-xbija tagħna u jaħkmu fuq il-ħut tal-baħar u fuq it-tajr tal-ajru, fuq il-bejjem tad-dar u fuq il-bejjem selvaġġi u fuq il-ħlejjaq li jitkaxkru fuq l-art. U Alla ħalaq il-bniedem fuq xbijietu, fuq xbija Alla ħalqu, raġel u mara ħalaqhom. U berikom Alla u qalilhom nislu u oktru u mlew l-art u aħkmuha. U saltnu fuq il-ħut tal-baħar u t-tajr tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fuq l-art. U qal Alla, araw, jien tajtkom il-ħaxix kollu li jagħmel iż-żerrija fuq wiċċ l-art u s-siġar kollha li jagħmlu l-frott biż-żerrija. Dawn kollha jkunu għall-għajxin tagħkom. U l-bejjem kollha selvaġġi u t-tajr kollu tal-ajru u l-ħlejjaq kollha li jitkaxkru fl-art li fihom nifs il-ħajja nagħtihom il-ħaxix kollu aħdar għall-għajxin tagħhom. U hekk sar. U ħares Alla lejn kull ma kien għamel u ra li kollox kien tajjeb ħafna. U dalam u sebaħ is-sitt jum. U hekk intemmu s-sema u l-art bit-tagħmir kollu tagħhom. U fis-seba' jum Alla temm ix-xogħol tiegħu kollu li kien għamel. U waqaf fis-seba' jum ix-xogħol tiegħu li kien għamel u bierek Alla s-seba' jum u qadsu. Għax fih waqaf mix-xogħol kollu tiegħu li kien għamel fil-ħolqien. Il-kelma tal-mulej. Wettaq xogħol idejna mulej. Wettaq xogħol idejna mulej. Qabel ma twildu l-muntanji, qabel ma tmisslu l-art u d-dinja, minn dejjem ta' dejjem Int, o Alla, flimkien.
wettaq xogħol idejna mulej. Int treġġa l-bniedem lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma għalik bħal jum tal-bieraħ li għadda, jew bħal sara tal-lejl. Flimkien? Wettaq xogħol idejna mulej. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm seddum, ħen għal-qaddejja tiegħek. Flimkien? Wettaq xogħol idejna mulej. Imlina kmieni bit-tiba tiegħek biex nifirħu u nitannew ħajjitna kollha. Ħajjidher emilek quddiem il-qaddejja tiegħek u l-kobor tiegħek quddiem uliedhom. Flimkien? Wettaq xogħol idejna mulej. Qari mill-ittra ta' San Pawl Apostlu lil Kolossin. Ħuti, fuq kollox ilbsu l-imħabba li l-qofol tal-perfezzjoni. Ħalli s-slim ta' Kristu isaltam fi qlubkom. Dak is-slim li għalih kontum sejħa biex issiru ġisem wieħed. U ta' dan roddu ħajr lill-Alla. Kull ma tagħmlu jew tgħidu, għamlu kollox f'isem il-mulej Ġesu. U roddu ħajr lill-Alla l-Missier permezz tiegħu. Kull ma tagħmlu, għamluh minn qalbkom, bħalli kieku il-mulej u mhux lill-bnedmin, għax tafu li qed tieħdu l-ħlas li ħejja likom il-mulej bħala wirt. Aqdu lil Kristu sidna. Il-kelma tal-mulej, irroddu ħajr lill-Alla. Imbirek il-mulej minn jum għal jum, jieħu ħsiebna Alla tal-ħelsien tagħna. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qarem l-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu ġie f'pajjiżu u daħal jgħallem in-nies fis-sinagoga tagħhom. Tant ġibhom li bdew jgħidu, minejn kisbu dan l-erf u dawn l-ġubijiet. Dan mhuwiex bin il-mastru daxxa. Ommu mhijiex dik li jisimha Marija u ħutu Ġagbu u Ġuseppi u Xmun u Ġuda. Uħutu l-bniet mhux kollha fostna qegħdin, mela mnejn kisbu dan kollu. U tfixklu minħabba fih. Imma Ġesu qalilhom, m'hemmx profeta li mhuwiex imweġġaħ jekk mhux f'pajjiżu u f'daru stess. U ma għamilx ħafna mirakli hemmhekk minħabba fin-nuqqas ta' fidi tagħhom. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. U tillum nagħmlu din it-tifkira speċjali ta' San Ġusepp Ħaddiem u llum nirriflettu dwar din ir-realtà tax-xogħol li hija komuni għalina l-koll. Illum meta nħarsu lejn din ir-realtà b'iktar profondità aħna bħala nsara nindunaw li din mhux biss tippermettilna li aħna jkollna għajxien, li aħna jkollna biex ngħixu li jkollna paga. Iżda li din ir-realtà tippermetti li aħna jkollna l-kapaċità u d-dinjità ta' ħajja sħiħa, ta' ħajja verament mimlija. Nirriflettu wkoll u nirrealizzaw li din ir-realtà li tagħti l-ħajja lill-bniedem ħafna drabi kapaċi wkoll din l-istess ħajja toħodielu minħabba kundizzjonijiet mhux tajbin fuq il-post tax-xogħol, minħabba skjavitu fil-post tax-xogħol. L-istorja tal-umanità immarkata propju b'din ir-relazzjoni, bil-bidliet f'din ir-relazzjoni bejn ix-xogħol u l-bniedem.
minn perjodi fejn l-iskjavitu kienet l-forma prinċipali tax-xogħol, għal perjodi oħrajn fejn il-bniedem frott movimenti illi qamu jiġġieldu għad-drittijiet tal-ħaddiem, hekk li twildu mill-ħarsa ta' lejn il-bniedem bħala immaġni ta' Alla, bniedem fid-drittijiet kollha tiegħu. Il-ħajja tal-umanità tagħna infassla hekk minn perjodi differenti illi ddistinguha propju bejn din ir-relazzjoni bejn il-xogħol u l-bniedem. Hekk il-prinċipju ewlieni illi jfejjaq din ir-relazzjoni li ħafna drabi kienet ukoll marida bejn ix-xogħol u l-bniedem hija din li x-xogħol huwa l-bniedem u mhux il-bniedem għax-xogħol. Madankollu hekk meta nħarsu lejn il-bniedem madankollu hekk ħafna drabi nħarsu lejn il-bniedem skont ix-xogħol tiegħu. Aħna ngħixu f'kultura li ħafna drabi tiġġudika u tiżen lill-bniedem skont ix-xogħol li jagħmel. Ħafna drabi lejn il-persuni illi għandhom xogħol ftit prestiġjuż jew xogħol ftit uniku, jew xogħol li minnu fih iġib ċertu poter. Aħna nħarsu lejn dawk il-persuni b'dinjità u nħarsu b'rispett kbir. Madankollu meta nħarsu lejn persuni oħrajn li x-xogħol tagħhom huwa forsi xogħol iktar sempliċi. Hekk din ir-rispett, din id-dinjità f'għajnejna jonqos u anke fis-soċjetà li ngħixu fiha. Hekk illum il-Knisja tistedinna biex hekk kif nirriflettu fuq ix-xogħol inħarsu lejn Giuseppi. Inħarsu lejn il-figura ta' Giuseppi li l-Vanġeli ftit jagħtuna informazzjoni dwaru. Giuseppi huwa figura sikta, figura li ma titkellimx fil-Vanġelu, iżda figura li nafu hekk id-dettalji li nafu dwaru huma għalina biżżejjed biex nifhmu hekk verament dan il-persuna x'għandu x'jagħtina llum il-ġurnata. Giuseppi kien ħaddiem talit. Din hija waħda mill-ftit informazzjoni li jagħtina l-Vanġelu. Giuseppi kien ħaddiem, kien wieħed illi kien parti mill-klassi tal-ħaddiema, persuna li b'xogħol ordinarju. Iżda fl-istess waqt, Giuseppi huwa wkoll dak li jiġi msejjaħ biex ikun il-missier ta' Ġesu fuq din l-art. Għalhekk dan il-kontrast illum illi naraw f'Giuseppi bejn ix-xogħol tiegħu u l-vokazzjoni li Alla jagħtih. Bħal donnu tkisser ekku din il-ħarsa marida li nħarsu biha lejn il-bniedem meta niżnuh nevalwawh permezz tax-xogħol li jagħmel. Dan Giuseppi raġel b'xogħol sempliċi ħafna, ordinarju, jingħata vokazzjoni tant kbira. Dan il-mod kif Alla jsejjaħ huwa mingħajr interruzzjoni kontinwità totali hekk fil-Vanġelu u fil-kelma tal-Alla kollha. Marija tingħata l-istess xorti minkejja il-pożizzjoni umli tagħha. U l-vokazzjonijiet kollha fil-Vanġelu u fil-Bibja kollha karatterizzati minn din il-gratwità Alla li jsejjaħ għal xi ħaġa li hija iktar lil hinn mill-kapaċitajiet tal-bniedem. Dan l-istess destin, dan l-istess realtà, dan l-istess kontrast li jinsab f'Giuseppi jintiret ukoll f'Ġesu. Ġesu wkoll, anke hu ġej minn familja ordinarja, anke hu jingħata vokazzjoni kbira ħafna illi iħabbar il-kelma tal-Alla u jurina min hu dan Alla bħala missier. Illum il-Vanġelu li tagħtina l-Knisja titfanna spotlight fuq dan l-episodju meta Ġesu imur lura ġewwa pajjiżu u dawk li l-iktar jafuh, dawk li kienu jafuh minn du kien żgħir, dawk li mhux biss kienu jafu lilu ma kienu jafu l-qrabatu, kienu jafu il-ġenituri tiegħu, il-ħbieb kollha tiegħu, ma jilqgħux. Propju għaliex anke huma morda b'din il-marda. Din il-marda li kienet qed tgħidilhom ġewwa qalbhom kif jista' jkun li dan ir-raġel jitkellem b'dan l-erf kollu jekk hu x-xogħol tiegħu, l-identità tiegħu hija tant żgħira u ordinarja bħal tagħna. Għalhekk illum il-Vanġelu jgħidilna li dawk li l-iktar kienu jafuh tfixklu minħabba fih. Tfixklu għaliex ma setgħux jirrikonċiljaw kif dan ir-raġel iben mastru daxxa jista' jitkellem b'dan l-erf kbir. Aħna ma nistgħux nitfixklu. Aħna llum quddiem lajta drittijiet umani tal-ħaddiema ma nistgħux nitfixklu. Aħna llum quddiem il-ħafna forom ta' skjavitu moderna hekk li jimbtu minn relazzjoni marida tal-bniedem max-xogħol. Aħna ma nistgħux nitfixklu.
Ma nistgħux nitfixlu quddiem min joħloq il-siera ġodda mill-ħaddiema li ġew fdati taħt il-poter tiegħu, għall-gwadan tiegħu. Aħna llum irridu nibqgħu nemmnu li huwa x-xogħol għall-bniedem u mhuwiex il-bniedem għax-xogħol. Hekk illum nitolbu flimkien mal-Knisja kollha għal Giuseppi biex verament jinterċedi fil-ħajja tagħna u jipproteġi din l-erja, din ir-realtà fil-ħajja tal-bniedem, il-ħajja tax-xogħol. U jagħmel li din l-attività nibqgħu ngħixuha b'dinjità u tkompli tagħmilna verament persuni sħaħ, persuni li jibqgħu jagħtu forma lis-soċjetà li jgħixu fiha skont il-pjan li fassar il-Missier. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien il-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nresqu talbit tagħna lil Kristu li ma stmerx ikun iben ta' Mastru Daxxa u bil-ħidma ta' idejh ta' dinjità lix-xogħol tal-bniedem. Nitolbu u ngħidulu: Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Għall-Knisja sabiex ixxandar bil-kelma u bl-eżempju tagħha id-dinjità tax-xogħol u lil-ħaddiem. Nitolbu. Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Għall-unions tal-ħaddiema biex fil-waqt li jħarsu drittijiet tagħhom fuq il-post tax-xogħol iħabirku għall-ġustizzja u l-onestà. Nitolbu. Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Għal dawk li m'għandhomx xogħol sabiex isibu jaħdmu f'kondizzjonijiet li jixirqu lill-bnedmin ħielsa. Nitolbu. Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Għalina sabiex fuq l-eżempju tal-Mulej Ġesu li ma stmerx jaħdem bideh naħdmu minn qalbna biex naqilgħu l-għajxien tagħna. Nitolbu. Mulej għati s-saħħa lil-ħaddiem. Missier Qaddis li wrejt lil San Giusepp il-misteru ta' ibnek il-waħdini u għafdajtu fit-tmexxija u l-ħarsien, għati lilna l-koll li nifmu dejjem iżjed il-misteru tal-inkarnazzjoni tal-istess ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun jogħġob il-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-Mulej minn idejk, is-sagrifiċċju għat-tifir u glorja ta' ismu, għat-tiġijiet tagħna u tal-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. O Alla għajn ta' kull ħniena, ħares lejn dawn l-offerti li aħna qegħdin nagħmlu lill-kobor tiegħek fit-tifkira ta' San Giuseppe. U fit-tieba tiegħek għatina li d-doni li ressaqna quddiemek ikunu għalina ta' ħarsien bi Kristu Sidna. Amen. Il-Mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-Mulej. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u hekk xieraq. Sewwa u xieraq tassew Mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi ta' salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Fit-tifkira ta' San Giuseppe, ir-raġel ġust, li jint tajtu barus lill-Verġni Omm Alla, il-qaddej fidil u għaqli, li jint qedtu kap tal-familja tiegħek, biex bis-seta ta' Missier ħares lill-ibnek il-waħdini,
imnissel bħala bniedem bil-qawwa tal-Ispiritu Santu Ġesu Kristu Sidna. Bih ifaħru l-kobor tiegħek l-anġli, iqimuk id-dominazzjonijiet u jitredu quddiemek is-setat. Il-kol ferħana ifaħruk ismewwiet mas-serafini u l-qawwiet tas-sema. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li bil-iman tennulek. Qaddis, mulej Alla tal-eżerċti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għol ta' smawiet. Imbirek minn ġej fissem il-mulej. Osanna fil-għol ta' smawiet. Qaddis ta' sew int mulej inti lajn ta' kull qudusija. Għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam tali dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr taħli d-dixxipli tiegħu qal ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Ħuti dan l-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nrodulek ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll mulej fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin tagħna. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġin Imqazza u mal-La Marija, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-biberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek għal missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Amen. Ħutiew nduru lejna la missierna u nitolbuh it-talba li għallimna l-Mulej Ġesu. Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lill-minuħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom isliem nagħtikom isliem tiegħi, la tħares mulej lejn id-dnubiet tagħna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u l-għaqda li inti trid fiha. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu sinjal ta' paċi li xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U tidnu għal Ġesu l-ħaruf ta' Alla li jneħħi d-nubiet tad-dinja ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mowti jiena nemmen fik, nitma' fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Fiċ-ċakon tagħna nitolbuk mulej biex fuq l-eżempju ta' San Ġusepp nożżu l-imħabba li int turi magħna u ngħixu dejjem f'lena ta' paċi bla tmiem. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku lill-mulej. Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem il-qudiesa tal-lum. It-talba ta' Rożarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u newsbook.com.mt jew fuq il-paġna ta' Facebook u l-YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji sibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-li naqattu magħna għal dan il-mument ta' talb, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħles għenna u wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri li inti jomna. Għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twieled għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Ħu l-ġenna l-irwieħ kollha, speċjalment lil dawk li l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru. Naħsbu nikkontemplaw meta l-Anġlu Gabriel ħabbar il-Sitna Marija li kellha tkun Omm Alla.
Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Tieni misteru minn tal-ferħ naħsbu nikkontemplaw meta Sidna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Naħsbu nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem.
Missierna li inti fis-smawiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema jekk fl-art. ħobsna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħannix fit-tiġrib, iżda ħilsna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Naħsbu nikkontemplaw dwar ir-raba misteru minn tal-ferħ, meta Sidna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun tritint kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħilsna mid-deni ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejn miegħek, imbirka int fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, tlapalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Naħsbu nikkontemplaw fuq il-ħames u l-aħħar misteru minn tal-ferħ,
Meta Sitna Marija u San Giuseppe tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dutturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-art. ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka int fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina. Sliema lik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja ħlewwa u tama tagħna. Sliema lik lilek ngħidu, għaliex aħna turufnati u li teva, lilek nitnedu, aħna li nibku u nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wara dan turufnalment lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o Pija, o Ħelwa, o Verġni Marija. Għall-intenzjoni tal-Papa. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Sliema lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Mmalla tlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għall-erwieħ tal-Purgatorju. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Ammen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu smana. Kristu il-qatt tal-btana. Kristu il-qatt tal-btana. Missier eterna Alla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Om Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-Grazzja t'Alla. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tisħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok għaqal. Itlob għalina. Xebba li tisħoq kull qima. Itlob għalina.
Xebba li tisħoq kull foħrija. Itlop għalina. Xebba kollok seta. Itlop għalina. Xebba kollok ħniena. Itlop għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlop għalina. Mera tal-qdusija. Itlop għalina. Tron tal-erf. Itlop għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlop għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlop għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlop għalina. Amara ta' kull tjieba. Itlop għalina. Warda mistika. Itlop għalina. Torri ta' David. Itlop għalina. Torri tal-Avorju. Itlop għalina. Dar tad-deb. Itlop għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlop għalina. Bib tas-sema. Itlop għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlop għalina. Saħħa tal-morda. Itlop għalina. Ken tal-midinbin. Itlop għalina. Faraġ tal-immigranti. Itlop għalina. Faraġ tal-imniktin. Itlop għalina. Għajnuna tal-insara. Itlop għalina. Sultana tal-anġli. Itlop għalina. Sultana tal-patriarki. Itlop għalina. Sultana tal-profeti. Itlop għalina. Sultana tal-apostli. Itlop għalina. Sultana tal-martri. Itlop għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlop għalina. Sultana tal-verġni. Itlop għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlop għalina. Sultana mnisra mingħajr l-ewwel teba'. Itlop għalina. Sultana mtella s-sema. Itlop għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlop għalina. Sultana tal-familja. Itlop għalina. Sultana tal-paċi. Itlop għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina. Itlob għalina qaddisa u Alla biex ikun jistoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek, mulej Alla nitolbuk, li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, nkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba li San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida. Kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Amen. Talba li San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija qiegħdet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fi triq tal-ħajja. Aqlanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turrokku, Itlob għalina. San Pawl Missierna, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. O Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb, ħalejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Inti li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen.
ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu. Imbierek Ġesu Kristu, veru Alla u veru bniedem. Imbierek l-isem ta' Ġesu. Imbierek l-qalb imqazza tiegħu. Imbierek id-demm għażiż tiegħu. Imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal. Imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu. Imbierek l-kbira Omm Alla Marija Santissima. Imbierek l-imqazza u immakulata konċizzjoni tagħha. Imbierek it-tluħ glorjuż tagħha fis-sema. Imbierek l-isem ta' Marija, Verġni u Omm. Imbierek San Ġusepp, arus kastismu tagħha. Imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.